Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Wara li temmew b'suċċess it-taħriġ intensiv ta' 20 ġimgħa, 55 rekluta naqdu mad-Dipartiment ta' Protezzjoni Ċivili. Bħalissa dan id-dipartiment għandu l-fuq minn 400 uffiċjal. Dawn ir-rekluti ħadu ġurament tal-ħatra tagħhom f'ċeremonja fil-kwartieri tad-Dipartiment f'Ħalfar bil-qofol ikun il-Passing Out Parade. Waqt din iċ-ċeremonja l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri elenka l-kisbiet tad-Dipartiment grazzi għall-investiment massiġġ li sar mill-Gvern matul l-aħħar 10 snin. Spjegajtilhom ukoll kif diħlin f'dipartiment li llum joss id-drittijiet u l-kundizzjonijiet tagħhom li ġew imtejba ħafna fl-aħħar snin. U għaldaqstant tlabthom sabiex ta' kuljum mhux biss ikunu gburin dik l-uniformi li għandhom fuqhom, imma ta' kuljum jaħdmu sabiex jipproteġu u jsalvaw il dawk kollha f'pajjiżna. Tkellimna mal-aħjar rekluta Lejka Milleri u rekluta Rubi Karwana dwar l-esperjenza tagħhom. Jiena applikajt għal dan ix-xogħol għaliex minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi li nsir parti minn din il-familja, Civil Protection, jagħmlu tant xogħol tajjeb u hija ħaġa li nħossni kbur li jsirt parti minn din il-familja jiena. Nagħmel kuraġġ kull min jixtieq jidħol fid-dipartiment għax m'għandkomx għalfejn taqtaw qalbkom.